F'Lulju ta' din is-sena kien irreġistrat tkabbir sostanzjali fin-numru ta' turisti li żaru pajjiżna, dan meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi kif f'Lulju waslu aktar minn 207,000 turist, żieda ta' 3.5% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. 176,000 turist għażlu lil pajjiżna għal vaganzi tagħhom, filwaqt li aktar minn 9,100 turist żaru Malta għal raġunijiet ta' negozji. L-istatistika turi li kien hemm żieda ta' 5.2% fit-turisti li huma minn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Iż-żieda fil-wasliet fisret żieda ta' 7.2% fl-ammont tal-jieli li t-turisti qattaw f'pajjiżna, ammont li laħħaq il-1,900,000 lejl. Is-suċċess turistiku għax-xahar ta' Lulju issarraf f'injezzjoni ta' aktar minn 220 miljun euro fl-ekonomija Maltija, żieda ta' 8.6% meta mqabbel ma' Lulju tal-2014. L-istatistika turi li minn Jannar sa Lulju ta' din is-sena l-ekonomija Maltija esperjenzat injezzjoni ekonomika ta' aktar minn 845 miljun euro, li tfisser żieda ta' 6.7% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. F'temp ta' 7 xhur ftit inqas minn miljun turist żar pajjiżna. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis laqab b'sodisfazzjon dawn iċ-ċifri pożittivi. Qal li dawn huma ċertifikat ta' eċċellenza għall ħidma ta' dan il-Gvern f'dan is-settur li huwa mutur importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna.